Angelo Gaffa ġie magħżul mill-Prim Ministru bħala l-persuna li għandu jieħu fideh it-tmexxija tal-Korp tal-Pulizija, dan wara li jismu kien ikkonfermat ukoll mill-Kabinett. Fi sqarrija maħruġa minn Kastilja intqal li wara li l-Kummissjoni dwar is-Servizz Pubbliku ħarġet sejħa pubblika u temmet il-proċess ta' evalwazzjoni tal-applikazzjonijiet għal ħatra ta' Kummissarju tal-Pulizija, il-Kummissjoni b'mod unanimu irreferit żewġ kandidati lil kabinett tal-Ministri, dan minn total ta' 14 li kienu applikaw. L-isem tal-persuna l-oħra li ġiet magħżula mill-PSC baqa' mistur. Net News jinsab informat li fil-punt li ħareġ pubbliku isem Gaffa, l-applikanti għal dan ir-rwol kienu għadhom ma rċivewx riżultat uffiċjali. Fil-fatt huma saru jafu mill-medja bl-għażla ta' Roberta Bela. Il-Prim Ministru u l-Kabinett iddeċidew li Angelo Gaffa u l-aktar wieħed adattat għal ħatra ta' Kummissarju tal-Pulizija. Issa u se jmur għal smieħ parlamentari quddiem il-Kumitat Permanenti dwar il-ħatrit pubbliċi. Preżentament Angelo Gaffa u l-Kap Eżekuttiv tal-Korp tal-Pulizija u ilu jservi f'din il-kariga minn Diċembru tal-2016. Angelo Gaffa għandu 41 sena u ilu membru fil-Korp tal-Pulizija mill-2003.